Il-ftehimiet il-ġodda li għadhom kemm ġew issiġillati bejn il-Gvern u l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN bl-aħjar kundizzjonijiet tal-ħaddiema fis-servizz tas-saħħa pubblika intlaqa' tajjeb ħafna. Il-ftehimiet se jwasslu għal pagi u kundizzjonijiet aħjar lil madwar 4,000 ħaddiem bejn infermieri, qwiebel u ECG technicians li jaħdmu mal-Istat. Fi kliem l-istess ħaddiema tas-saħħa dan l-investiment mill-Gvern Malti se jolqothom b'mod pożittiv filwaqt li se jservi wkoll taġġid tal-komunità in ġenerali. L-infermieri stqarrew li f'qasam importanti bħalma hu s-settur tas-saħħa minn dawn il-ftehimiet se jgawdu minnhom anke l-pazjenti u dawk kollha li jirċievu xi tip ta' servizz fl-Isptar Mater Dei fiċ-ċentri tas-saħħa, il-bereġ u djar residenzjali. L-infermieri Clayton Turner u l-infermiera Francesca Bondin spjegaw is-sodisfazzjon tagħhom dwar il-ftehimiet li se jwasslu għal titjib fid-dħul tal-infermieri bilan li jkomplu jwettqu xogħolhom b'dedikazzjoni kbira, inkluż ma' pazjenti li jeħtieġu kura akuta. Fl-istess ħin se jkunu ta' inkoraġġiment biex aktar żgħażagħ jażlu din il-professjoni. Bħala agreement huwa tajjeb ħafna, napprezza l-fatt li ħaniżidu fil-paga u bħala għajnuna l-pazjent ħatkun iktar kbira għax aħna naħdmu ħinijiet twal ta' xogħol flimkien u ikollna ħafna pazjenti akuti minn pazjenti mill-emerġenza li jmorru ġaswali oħrajn u mbagħad jiġu transfert u l-ħin kollu għaddejjin bix-xogħol tagħna. L-inizjattiva tas Sector Agreement ġdid hija inizjattiva tajba ħafna, tgħin ħafna żgħażagħ żgħar bħali biex jinkoraġġew jitlu fil-professjoni tal-infermiera, hija inkoraġġament fl-aħħar mill-aħħar aħna qegħdin hawn biex ngħinu l-pazjenti qishom il-ġenituri tagħna. Wara l-iffirmar tal-ftehim li għalih attenda wkoll il-Prim Ministru Robert Abela u spjega kif dawn juru impenn ċar ta' gvern li jinvesti fil-ħaddiema mhux binqas f'qasam li jagħti servizz importanti lin-nies. Tkellmu wkoll id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern u l-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela. Id-Deputat Prim Ministru stqar li permezz ta' dawn il-ftehimiet il-Gvern qed isostni li jinvesti fis-sistema tas-saħħa li tajba għax imħadma minn ħaddiema b'dedikazzjoni inkredibbli. Aħna bħala Gvern dejjem irrispettajnihom il-professjonisti tagħna dejjem għarafnieh. Però llum dan qegħdin nikkonfermaw mhux biss bil-kliem imma bil-fatti. Għax bis-sectoral agreements li firmajna llum man-nurses, mal-midwives u mal-ECG technicians qegħdin nollu l-kondizzjonijiet tax-xogħol ta' dawn il-professjonisti. Il-Ministru Abela nnota kif l-infermieri qed jieħdu l-aqwa pakkett fl-istorja u dan għandu jgħin mhux biss finanzjarjament lil ħaddiema, iżda anke fit-taħriġ tal-ħaddiema u jkompli jtejjeb l-effiċjenza fis-servizz tas-saħħa. Dan huwa pakkett li mhux biss ħajjin finanzjarjament, imma ħajjin ukoll fit-taħriġ tal-kollegi tagħna, għandu jgħin fl-effiċjenza tas-servizz kollu. Jiena kuntent b'dan il-pakkett u nawgura lill-kollegi tiegħi l-aħjar.